Home. Sera ta' tajba nilqakom għal prime time illum il-ħamis 7 ta' Novembru, kważi wasalna biex nagħlqu l-ġimgħa flimkien. Tajb li ngħidu li daw kollha li ċċelebraw il-birthday illum jiġu li twildu taħt l-istilla ta' Scorpio. Waħda mill-istilla l-iktar interpretata ħażin mill-istilla kollha, u fil-fatt qatna nilqa' riċerka llum iktar kmin dwar l-istilla. U jgħidu li n-nies li twildu taħt din l-istilla jkunu nies nervużi u bla paċenzja mill-leader, dan kollu mhuwiex vera, dan l-atteġġament isir b'mod ġenerali minħabba l-persuni li twildu taħt l-istilla ta' Scorpio huma persuni passjonali u enerġetiċi. Mafx hekk hux vera jew le m'iniex taħt l-istilla ta' Scorpio allura ma nistax nikkummenta. Jiena minn hawnhekk nawgura happy birthday daw kollha li għandhom il-birthday illum mhux vera. Issa wasal il-ħin sabiex nilqa' ħdejja l-mistina tal-lejla. X'għandar li m'għandu bżonn tal-ebda introduzzjoni nilqa' ħdejja lil John Bundy. Sara ta' tajba, John. Lila kumman. Tista ta' komoda ruħek, John. Jena għanħu posti wara typewriter, kolli bżon nirreġistrak. Mal-lajr naqra dettali, jisem u kun jom. John Bundy. Manna bżon nsaqsuwa darbtej zgur. Data ta' twelit. L-10 ta' Marzu 1960. Iġbir Marzu li ġej ser ta' laq 60. Eżatt. Parta ħat organizzaħ jew jorganizzaw lek? Ma nafx, ma nixtieqx inħassar pjanijiet jekk hemm xi ħadd qed jagħmilhom, imma jekk m'hemm ħadd qed jagħmilhom, irrid nagħmel xi ħaġa u sittin. Imma jekk jagħmluhom lok jinżel iktar tajjeb? Jekk jagħmluhom li jkun iktar aħjar kif tajjeb. Aħjar. Għandna ċans li nibbotjaw u nibbotjaw. Mhux hekk. U laqegħdin hawn neħdu l-opportunità hu. Fejn inti twilet, John? Jiena twilit il-King George Hospital il-Furjana. Il-Furjana, fejn illum hemm Boffa Hospital. Ta' kien jismu King George. King George kien jismu hemmhekk. Iva, kien. U ma smajtx ħafna nies li twildu hemm. Ma nafx, fehmni, jiena il-familja tal-papa tiegħi u familja ta' ħajdu l kromozoni Ingliżi. U dak iż-żmien dak l-isptar kien taħt il-mexxija tal-Ingliżi u allura probabbilta li xi ħadd fil-familja probabbilment issuġġerixxa li ommi twellet hemmhekk. John, qed insemmu l-familja. Samira tifla kemm ilha miż-żewġa? Tliet snin. Tliet snin. Tliet snin. Għaluli, għax qatt ma tkellimt fuq miegħek fuq dal-fatt, li kien ġurnata li għalik kien ġurnata emozjonali ħafna. Naħseb jien kont l-unika wieħed emozjonat minn kulħadd. Okej, John. Iva. Ikollna nagħti l-iktar li bkejt fil-Knisja ma. Il għaliex il-mixja mill-bib tal-Knisja sal-artal kienet l-iktar mixja diffiċli li qatt kelli f'ħajti. Diffiċli fis-sens mhux għax kont kontent għat tifla li ħat iżewweġ ġifieri u tara ferħana li twettqet il-pjanijiet kollha li kellha. Imma għalija li kont tila dak il-kuritur fil-Knisja biex li t-tifla tiegħi naddija lil-raġel, lil-Justin, biex tkun il-mara tiegħu kienet xi ftit jew isqieb sali. Inti u Samira close ħafna. Ħafna, ħafna. Samira close ħafna, jiena x'inhu Samira għamilna ħafna affarijiet flimkien għalkemm hi għadha żgħira hemm differenza bejn l-età tiegħi u l-età tagħha, però Samira matura minn dejjem kienet indipendenti minn meta kienet żgħira rabbejnija biex tkun indipendenti peress li waħedha iktar u iktar. U meta aħna meta jien kont nagħmel il-programmi televiżivi, Samira kienet ukoll anki tgħinni kienet is-segretarja tal-produzzjoni tiegħi, ġifieri kollox kien f'idea. Allura tqatta ħafna iktar ħin flimkien. Konna qattaw ħafna ħin flimkien, apparti minn hekk konnu noħorġu flimkien jien u Samira, meta l-mamma tagħha kienet għandha l-impjieg tagħha fejn ix-xogħol tagħha kien ikun anki xogħol ta' bil-lejl, xi ftit biex kienet taħdem l-Aeroport Internazzjonali ta' Malta, u ġieni kien kollha weekends fejn il-mara kienet tkun xogħol. Jien u Samira meta kienet tfajla, konna moru paċe fil-flimkien. Nħorġu fil-flimkien. Nħorġu fil-flimkien. Samira kienet għadha tgħix id-dar qabel ma żewġek. Iva, sal-aħħar ġurnata. U hekk kif in is-sitwazzjoni id-dar issa mingħajra? Vojta. Vojta fil-vera sens tal-kelma vojta. Qatt għandi xejn waħda antipatija lejn il-kamra tagħha. Ma tersaqx lem? Jiri tkun vera bżonn kbir biex immur, għax il-kamra tagħha vojta hija fil-vera sens tal-kelma vojta. Kif ngħidu bil-Malti, Bah. Bah.
Samira parti li it-tifla tiegħi u parti l-relazzjoni li kenna bħala missier u bint imma bħala ħbieb ukoll hija karattru ferriħi, karattru. Allora timlija d-dar. A parti l-argumenti u l-ġlit li konna niġġieldu żgħar minn. Isma' mhux għalhekk il-ħajja tkun interessanti jew. John, għandek passjoni kbira għall-muturi? Ħafna. Kemm kellek żmien l-ewwel mutur li xrajt? L-ewwel mutur li soqt kelli 16 sena laqas kelli liċenzja l-ewwel mutur li soqt. Kien mutur ta' ħabib tiegħi nejber tagħna. Ċertu Paul Fiorini għadu joqgħod ħdej il-mamma tiegħi sal-lum. Imma mbagħad xrajt il-mutur eżatt kif għalaq 18 sena. U domt manuri lill-missieri li xrajt mutur iktar minn sena. Illum il-ġurnata se semmi ddum maturi, jekk tiddeċiedi biex tixtri mutur, lill-mara ddum maturija. Le, il-mara tiegħi ima ssuqux il-mutur u mixi affassjonadu tal-muturi, imma jekk ħan ixtri mutur. Tiġi miegħi u jkollha sehem fix-xirja tal-mutur għax hija għandha l-gosti tagħha wkoll fil-mutur, qed tifhem, speċjalment fejn rigward is-sit. Tgħaddi l-opinjoni. Fejn poġġi. Fejn ħadd poġġi. Dak l-iktar importanti għalija, aktar mid-dejra. Jien ħanalaq miż-żewġ issa 31 sena. Isma' alla mhux qiegħda hekk nistgħu sek xi darba tiġi u mbagħad noqgħu ngħidu fuqek, la mhux qiegħda u nistgħu noqgħu ngħidu fuqha. Meta darba ċatt tiġi? Jekk xi darba tiġi, mbagħad noqgħu ngħidu fuqek. Ngħidlek jekk meta l-astronauti jirnexxielhom jinżlu jibnu villa u jkabbru l-ħaxix fil-ġinin tal-villa fuq Mars, tiġi l-mara tal-television. Isma, jekk kont se saqsik l-ikbar prospura li hemm litlek f'dawn il-31 sena. Kelli tnejn. Waħda konna Londra fil-ġurnata tal-honeymoon, meta sifirna fil-ħodu, wasalna Londra, kienet qed ma maret Londra. U meta morna Londra rrid noħodha d-dur ftit postijiet storiċi bħal Buckingham Palace, aħna konna noqogħdu f'dar tal-familja ġifieri ġewwa Hampstead Heath, Londra u ridna morru Buckingham Palace, allora ridna nużaw l-underground. U jiena fil-għodu hekk ma naqrax il-gazzetta ma nkunx jien, ma tkunx bdiet il-ġurnata, allura nżilna l-underground u għattela issa għaw stennini għaw ħammur nixtri l-gazzetta. Ġej, meta ratni ġej bil-gazzetta fidi, il-tub waslet, il-fetħu l-bibin, jina kont għadni ġej bil-mot, moħni fil-gazzetta ħana xinu ma l-headlines, jitelat sa kemm wasalt jiena għal-LPT tube u tal-LPT. Bla mobile, bla mobile, bla flus, xie ma tax fejn isej. Imma, għax il-mara tiegħi mhux intelligenti ju. Niżlet fl-ewwel stop, u mbagħad meta tlajt jiena ma trejn li kien imiss sitta tistennini hemmhekk. Dika waħda u tieni waħda u kol konna l-honeymoon. Net nimmaġina wiċċek xi rajta tilqa. Xtaqet mur shopping u għattil issa ħanieħdok ġo post. Ma nafx għadux miftuħ dan shopping complex enormi ġo Brent Cross l-Ingilterra. U għattil hawnhekk tista' tagħmel shopping kemm trid, hawnhekk tista' tixtri mill-labra tar-ras xa xara bank. Li trid. Għattilha jien ħanoqgħod nistennik fuq dal-bank, hawnhekk ħanoqgħod naqra kelli ktieb għax inħobb ħafna kotba, int mur għamel shopping u mbagħad x'kien tiġi immorru. Kienu xi 9:30 fil-ħodu, ġiet lura fl-10 ta' billej. U jiena bqajt fuq il-bank. U bqajt istennija. Bqajt, ma x'tagħmel, jien kellna fejn marret. Da post enormi, ġifieri, da post enormi. U shopping baqgħet minn dak il-ħin. Iwa ġiet bil-karretta. Jina kelli noqgħod inġor il-kaċ. Jien naħseb li żgur merġajt mor shopping. Waħda minn tal-lezzjoni. Waħda minn l-affarijiet ma nħobx nagħmel. Tal-lim tal-lezzjoni. John, għandi filmata li klaħi ħodna ftit snin mhux ħażin lura. Ukoll. Iwa, ħa naraw flimkien. X'nostalġija ġejja mela. Wara dawk iż-żewġ videos tal-kantant Lou Reed I Love You Suzanne kif ukoll tal-grupp Talking Heads Once in a Lifetime immissal darba oħra lili l-ħabib tagħkom John Bandy f'dan il-programm ġik, programm li huwa tant segwit minnkom it-telespettaturi Maltin u Awġin. U kif qegħdin hawnhekk ukoll f'dan programm ħassoltu aħna dejjem ikonna l-kompetizzjoni kull ġimgħa fil-programm. U ngħaddu biex nitkellmu dwar il-kompetizzjoni tal-ġimgħa l-oħra li kienet tirrigwarda il-kantanta Kylie Minogue. Aħna saqsejnikom tal-ima nazzjonalità kienet il-kantanta Kylie Minogue u intom kellkom tibatulna li tribi risposti tagħkom u fost il-ħafna. X'nazzjonalità hija Kylie Minogue? Australjana. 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 Is-sena kienet 1988. Xejn taf kemm ma ħadd mort lur hemmhekk. Morna naqra. Milux dak ir-ritratta dak il-filmat ittella minn Alfi Fabri fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook. Fuq Facebook? Eħe, u xi ħadd vera qalbu tajba minn sħabi mill-klikka tiegħi. Ħar ritratt għandna WhatsApp chat
u batu l-sħabi kolla dan il-ritrat. Immisma, John, għadek t-xieba ħafna. Iviva le malpo, mux, u ma markax li jiri fil-ritrat. Immarka l-mis li kelli. Alright, alright, smittak ħatajd li kummenta xaħat. U għamel festa bil-mis li kelli fuqi. Ismani, biex laqsek il-bot mil-moda tal-lum? Miex, li l-lum kiku ma nilbisiex. Inti ma tilbisiex, ma minu tal-età tiegħek ta' dak iż-żmien. Iż-żmien hu, kien ta' fi 88 kien għandi 28 sena. 28 sena. Kont qed niżewweġ hemmhekk. Jiġifieri John, meta bdejt television kemm kellek żmien? Meta bdejt television kelli 9 snin, 10. 10 snin inti bdejt. Iva, kont nieħu sehem fi programm jismu Studio Atfal. Kien jiġi preżentat minn Filip Farrugia Randon, Renato Ġos Muscat u David Azzopardi. Fader David Azzopardi dak iż-żmien, xejna kont imur ikulleġġ missjonarju ta' Sant'Agata, David Azzopardi kien induna bit-talent li għandi bil-mħabba li għandi lejn il-medja u kien involvin f'dan il-programm. 10 snin. U minn dakinhar qatt ma ħares lura, niftakar l-ewwel programm li pparteċipajt fih, f'dan il-programm kellna mistiedna Xadina. Xi ħadd ġab Xadina ta' veru. Ta' veru. Ta' veru. U din kienet konna qed nirrakkuntaw l-itfal li kienu jaraw dan il-programm x'inhuma r-relazzjonijiet u l-affarijiet komuni li x-xadina għandha mal-bniedem u tarat qaxxar il-karawetta bħal ma qaxxu aħna. Dan nitkellmu kważi 50 sen ilu. Mela, da żguru, mela. John, illum il-ġurnata timmissjaħ x'għandi? Ħafna nimmissjaħ. X'għandi parti minn ħajti, ġifieri jiena illum minix qiegħed fuq ix-xandir, però l-pjan tiegħi hu se nkun hemmhekk. Dik li kont se nsemmilha kollha rajna artikli li. Però inħobb insegwi il-persona li tajt ġodda li qed jitlu fil-qasam tax-xandir, fil-li uħut minnhom huma verament bravi. Tifhem, allora insegwi minn stazzjonal li joħol li huma l-aħjar nies tara x'qed jiġri ġdid fix-xena mhux lokali biss imma anke f'dik internazzjonali, mod partikolari dik Ewropea fl-aħħar mill-aħħar, għax inti mhux toqgħod tara x'jagħmlu fuq l-istazzjonijiet Afrikani jew dawk jien naf Ukreni għaliex imma allura wieħed bħalissa qed nippjana produzzjoni illi kif naqqada nippreżenta l-istazzjon televiżiva. Żgur li t-telespettaturi qed jistannuk b'mod ħarqan, ġifieri. Iva, kelli dawk il-kummenti, meta der dak l-artiklu tal-Gwida.mt, ġifieri il-rapport, il-feedback kien b'saħħtu ħafna. Jiena naħseb li ovvjament nawguraw lek xogħol qasbih biex taħdem imma toqgħod toħodha bil-lajma ġifieri ħaffef ħalli tagħmel. Għax qed nikber hu l-ittajli. Le hu għax it-telespettaturi żgur qed jimmissjawk u aħna nimmissjawk. Kien hemm xi ħadd qalli hekk ta'. Għalli ddumx taħseb għax qed tikber. Le jien mhux semmur semmek. Ħan wasal lil ħin biex nagħlqu però isma' ma nistgħux nagħlqu mingħajr ma nsemmu l-Nina x'tu huwa għalija. Oh, Nina issa hija l-prinċipessa tad-dar. Hekk kont sejlek. Kien kont semmurlek oltre, kont sejlek Queen of the House issa. Queen of the House. Nina mhux hi tgħix fid-dar. Aħna nejxu maħħa. Nejxu maħħa, uxver. Għax, i tamel li trit, li veri, u għana li kondizjon li nanfusna għalija. Fil-fat, tant kemmi tamel li trit, u tant kemmi forsi għanda riktar priorita, li l-ewwel rigal li għandi u għalija. Għannina, ej, viva. Fil-fat, grazzi għal Royal Canin, għanna pet food għal-nina, issa kull darba li nina ti kol, kważi kważi nistaw nejdu li ħatkun għedda taħseb fi prime time. Musset biddilla dieta, nina Royal Canin best ti kol. Ġveri. Għaxi sofistikat. Għadna l-musmar fuq rasu, ġveri. La ta' sal id-dar illum ħadd ferfer naqra dembek tar mis-soltu forsi, x vera. John, grazzi ħafna tal-ġejt tal-taqa' miegħi. Għandi ftit regalizzara lik ukoll biex nuri l-apprezzament tiegħi lejk. Naf li tuża ħafna l-vuċi u għalhekk grazzi għal Valda Pastels għalik għandna numru ta' prodotti Valda sabiex dejjem iġġorru miegħek, vera faċli biex ikunu miegħek fil-but allura tużhom meta tixtieq inti. Grazzi għal Red Elmar għalik għandna selezzjoni ta' fajna seafood tista' tużhom fil-kċina fil-ġurnata tiegħek żgur li ser issib l-aħjar mod kif tużhom kif ukoll grazzi għal Costa Coffee għalik għandna coffee break. Litri twed nilli dal-coffee break ħatu zaħ biex tmur tagħmel naqa' brainstorming għall-produzzjoni l-ġdida tiegħek. Kun nittama' li nġiblek ir-riss bdal coffee break. Serraħ rasek li se nobdik. Grazzi, alright, hekk irid nismajn. John, grazzi ħafna ir-riss bil-qudiem u nittama' li kollok festi tal-miliet mill-isbaħ. Grazzi ħafna. Lilkom it-telespettatur ħan ħeġġeġkom sa biex tibqgħu hemmhekk għax ħammorru għall-waqfa vera żgħira tar-riklami u kif niġu lura iċ-ċans tagħkom li terbħu il-jackpot tagħna fi Fuel Enemed. Iqgħu hemmhekk. Thank you.